F'jum ta' festa għandek id-dritt li tirrilassa billi toħroġ ftit u tgawdi din il-ġurnata mal-familja. Iżda r-residenti tal-Mosta dan id-dritt bażiku spiċċa misruq ukoll. Dan kif inħoloq kaos totali billi parti mit-triq prinċipali tal-Mosta, triq il-Kostituzzjoni minn kantuniera ma' triq il-Kbira sa kantuniera ma' triq Nicolo Oswald inalqet kompletament matul il-ġurnata tal-erba. Fil-lokalità tal-Mosta preżentament għaddej ammont kbir ta' xogħol li qed iqajjem tħassib kbir u xi ftit jew wisq skumdità fost ir-residenti. Buħut li tkellmu ma' Net News spiċċaw jisħu li aħjar ma joħorġux minn djarhom milli jaħlu ħin twil iduru jaqdu fil-lokal sabiex jirnexxielhom joħorġu mill-Mosta. Ix-xogħlijiet li qegħdin isiru f'diversi toroq prinċipali fil-Mosta, inkluż fil-pjazza kif ukoll fit-triq il-Kostituzzjoni, ilhom ikaxkru għal diversi xhur. Dan wara li x-xogħol fit-triq il-Kbira ukoll da mikarkar sentejn sħaħ. Sfortunatament apparti li ħafna residenti qed isibuha dejjem aktar diffiċli biex joħorġu minn djarhom, in-nuqqas ta' parkeġġ qiegħed iżid il-frustrazzjoni qalb il-Mustin u s-sidin tal-ħwienet. Minkejja li l-awtoritajiet insistew li dan il-proġett se jtejjeb l-maniġġjar ta' traffiku fiż-żona, jidher ċar li qed jiġri bil-maqlub, b'riżultat ta' aktar konġestjoni u dewmien għas-sewwieqa, kawża ta' tkarkir tas-saqajn u turija għal darb'oħra ta' nuqqas ta' kapaċità u tmexxija mill-Ministru tat Traffiku u Infrastruttura Aron Farrugia. Dan kif diversi residenti qegħdin jilmentaw fuq in-nuqqas ta' preżenza adekwata ta' uffiċjali sabiex jigwidaw it-traffiku mingħajr barikadi li jagħtu direzzjoni ċara kemm għas-sewwieqa u anke l-min jgħaddi bil-mixi. Għaldaqstant l-appell tar-residenti huwa wieħed sabiex jittieħdu l-miżuri neċessarji biex jiġu evitati l-inċidenti billi jkun hemm preżenti speċjalment fir-rush hours uffiċjali ta' Transport Malta ħalli jgwidaw it-traffiku ma' ġenb l-inġenji li hemm fil-post.